L-ekonomija b'saħħitha fl-aħħar 4 snin taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela waslet għall-investiment ta' kwalità f'pajjiżna. Din il-fiduċja mill-kumpaniji ġiet hekk kif Malta għandha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, waqt li Malta għandha l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Wieħed mill-aktar settur importanti li fih qed isir investiment huwa dak tas-semikondutturi. Dan hekk kif il-kumpanija ST Microelectronics għaddejja bi proġett ta' espansjoni, dak ta' Smart Factory. Dan l-investiment ġie wara li l-Kummissjoni Ewropea approvat pakkett storiku ta' 8 biljun euro ta' għajnuna mill-Istat għal proġett tal-kumpanija li huwa meqjus bħala wieħed ta' interess komuni Ewropew. Investimenti ieħor ta' kwalità u dak fis-settur tal-avjazzjoni. Ftehim bejn EasyJet u SR Techniques wassal biex Malta ġibdet lejha linja tal-ajru oħra b'faċilità tal-manutenzjoni u tat-tiswija tal-ajruplani. Dan l-investiment qed iwassal biex ħaddiema Maltin ikollhom karriri ta' kwalità li jagħti valur miżjud ta' madwar 50 miljun euro fl-ekonomija lokali. Kumpanija oħra li ħabbret investiment multimiljonarju i Baxter. Dan hekk kif b'investiment ta' 60 miljun euro se ssir espansjoni tal-fabbrika u se żżid 180 ħaddiem bi produttività li se tikber b'20%. Dan fil-waqt li l-kumpanija Seyfert Systems Limited għamlet proġett ta' estensjoni tal-fabbrika b'investiment ta' 12 miljun euro. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-kumpanija se tinvesti 9 miljun euro oħra u li se jwassal għal 100 impjieg ġdid. Investimenti ieħor dirett barrani u dak ta' kumpanija twerka bl-isem ta' GMAS. B'din il-kumpanija se tiftaħ l-ewwel bażi tagħha fl-Unjoni Ewropea u propjament għażlet lil Malta biex tagħmel dan. Dan b'investiment totali ta' 7.5 miljun euro se jwassal biex jinfetaħ impjant f'Ħalfar fejn se jiġu manifatturati komponenti ta' turbini tar-riħ biex jiġu esportati madwar id-dinja. Din il-kumpanija se tħaddem 44 ħaddiem full-time u se twaqqaf ukoll akkademja. 4 snin ta' Gvern Laburista, 4 snin ta' aktar investiment ta' kwalità.